l-aħbar li l-eks Segretarju Ġenerali tat-tmeninijiet Louis Galea u l-eks Prim Ministru l-eks Kap Nazzjonalista Lawrence Gonzi qed jgħinu fil-kampanja ta' Bernard Grech urtat lill-bosta fil-Partit Nazzjonalista. Sorsi li tkellmu magħna fil-Partit Nazzjonalista qalulna li qed iħossu li l-Partit Nazzjonalista se jerġa' jinħataf mill-establishment jekk Bernard Grech jiġi elett kap. L-istess Sorsi qalulna li teżisti rabja kbira għall-mod kif Lawrence Gonzi reġa' daħal fix-xena politika. Jgħin lill-Bernard Grech, wara li fl-2013 wassal lill-Partit Nazzjonalista għal telfa elettorali kbira. Is-sorsi qalulna wkoll li huma rrabjati għall-Kap Nazzjonalista Adrien Delia wkoll li se ngħidlu waqa' n-nasba tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u ħatar lil Louis Galea sabiex jagħmel riforma fil-Partit Nazzjonalista. L-istess sorsi ma eskludewx li Louis Galea kemm il-bidu nett parteċipi mal-fazzjoni Busuttil fi pjan u kumplot biex tinqata' ras Adrien Delia. It-tnejn li għadda One News vela li Lawrence Gonzi u Louis Galea qegħdin wara l-kampanja ta' Bernard Grech sabiex iż-żiemel tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil jegħleb lil Delia. L-għada it-Times irrappurtat ukoll li Gonzi, Louis Galea u esponenti oħra fil-Partit Nazzjonalista qed jipparteċipaw f'laqgħat fi tul fejn ġiet diskussa l-kampanja elettorali ta' Bernard Grech. It-Times irrappurtat ukoll li dawk wara Grech kellhom anki laqgħa online nhar it-tnejn li għadda. Fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Intqal li Adrien Delia huwa konxju ta' dan u se jagħmel kampanja kontra l-establishment. B'Delia qed jargumenta li jekk in-nazzjonalisti jridu jżommu l-partit għandhom, irridu jivvutaw lilu.